Erġgħu ġibu quddiem għajnejkom dak li nistqarru kull nhar ta' Ħadd fil-kredu. Meta naslu biex nistqarru nemmen fl-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja. U propju f'din is-solennità kbira ta' Pentekoste nistgħu nħarsu u nimmeditaw fuq l-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna bħala dak li verament jagħtina l-ħajja. Id-don tal-mulej Ġesu frott il-mewt u l-qawmin tiegħu li bih mhux biss iġeddidna imma jagħtina verament ħajja ġdida. Insellmilkom u nistedinkom għal 268 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. San Luqa fl-ewwel qari jirrakkonta il-ġrajja ta' Pentekoste. L-Ispiritu Santu jinżel b'qawwa fuq Marija u l-Apostli miġburin fiċ-ċenaklu. Ir-riħ ivenven, l-ilsna tan-nar ma kollha simboli tal-qawwa tremenda tal-Ispirtu illi jwellet il-Knisja, realtà ġdida fil-qalb ta' Marija u tal-Apostli miġburin fiċ-ċenaklu. L-Ispirtu Santu li jissa jqanqal il-Knisja biex tkompli l-missjoni ta' Ġesu. Fil-fatt San Luqa fl-atti tal-Apostli kollu kemmu jirrakkonta kif il-Knisja tal-bidu xandret qawwa b'entużjażmu passjoni il-Vanġelu ta' Ġesu l-aħbar it-tajba dejjem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Anki l-Vanġelu dik is-silta sabiħa immens minn San Ġwan Ġesu illi jidher lill-Apostli mbeżżejn u magħluqin u msakrin fiċ-ċenaklu, mhux biss jurihom idejh u riġlejh imma jagħmel minnhom ħolqien ġdid il għaliex jonfoħ fuqhom l-Ispiritu Santu u jiddikjara b'mod solenni ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li ma taħfruhomx ma jkunux maħfura. Ġesu jagħti l-qawwa lill-Ispiritu Santu lill-Knisja tal-bidu u lill-Knisja matul is-sekli biex b'dik l-istess qawwa twassal is-salvazzjoni, il-maħfra tad-dnubiet, frott imħabtu, frott il-mewt u l-qawmien tiegħu lilna l-koll. Ħudu l-Ispiritu Santu, għal-istess Spiritu Santu li rċevejna fil-mamudija li fih ġejna ikkonfermati fis-sagrament tal-Griżma tal-Isqof u li kontinwament nirċievu fil-liturġija tal-Knisja, fit-talb tagħna, fis-smigħ tal-kelma, f'kull ċirkustanza. Ħudu l-Ispiritu Santu. Aħna ħolqien ġdid. Aħna nirċievu dan l-Ispirtu li jagħmel minna Kristjani ta' Kristu li ngħixu bil-qawwa ta' Kristu Sidna. L-għajta tagħna hija l-għajta li l-Knisja kollha tagħmel din il-festa solenni. Ejja Spiritu qaddis u ġeddet il-wiċċ tal-art. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.